Brandon Kakija ta' 37 sena mill-Birgu ingħata sentenza ta' 2 snin ħabs u ġie ordnat isegwi trattament biex jindirizza l-vizzju tad-droga. Dan wara li tressaq il-qorti l-ħadd filgħodu fejn ammetta li wettaq 6 serqiet f'jumejn. L-investigazzjonijiet mill-pulizija bdew jumejn ilu meta sar rapport minn mara li qalet li nsterqilha l-basket minn raġel f'Ħażabbar. L-imsemmija mara kellha karta tal-kreditu fil-basket li markat li kienet qed tintuża minn ġo ħanut. Għaldaqstant il-pulizija marru fuq il-post u sabu raġel li qabel ma' deskrizzjoni li tat il-mara li daħal f'karozza u ħarab minn fuq il-post u ġie segwit mill-pulizija u sussegwentament arrestat. Sa dan it-tant daħlu 5 rapporti oħra ta' ser minn ħwienet fil-viġinanzi tal-Fgura Ħażabbar u Ħaltarxin. Filmati minn kameras ta' sigurtà fil-ħwienet u rew kif ir-raġel li bes l-istess ħwejjeġ wettaq dawn is-serqiet. Fil-qorti ġie spjegat kif l-oġġetti li seraq l-imputat li għandu l-vizzju tad-droga kienu fl-ixken tax-xorb, sigaretti u mobile.